ترافيرزارا نسلم لك ونرين جراتزاك تال للأيدن استدينا. انتي أوتور مالتي اللي حبيبت هفنا قرية مال كتيب. في الفات في تفوليتي انت كنت ويهت من أوتور مالتين اللي جالت نحب القاري برمس سالكاراتري تا كونشات تمارنتون. هفنا يسوسنو لي الأوتور يجي انفلونسات من الأمبيانتا مدوارو. كم تحسب لي ومنو دام في الكاستياك؟ Perfettament. Jiena l-ambjent li trabbejt fih jidher fil-kitba kollha tiegħi. It-tfulija l-ewwel nett. Jiena ktibt ħafna fuq it-tfulija, mhux fil-kitba ta' tfal ta' biss, anzi forsi toħroġ iktar fil-kitba tal-kbar. Trabbejt iż-żejtun, kont familja normali, però kont irħossni maħbub ħafna fil-familja bħalma kienu ħuti l-oħra ġifieri. Jiġifieri dal-ambjent żgur illi għeni ħafna biex. Però mbagħad anki il-kampanja, per eżempju, ż-żejtun ta' dik il-ħabta kien imdawwar kollu bil-kampanja, kif kienu ħafna irħu l-oħra. Fejn ħadd l-edukazzjoni tiegħek? Il-primarja ż-żejtun l-ewwel. U mbagħad dik il-ħabta konna nagħtu eżami għall-Lajsum wa Technical School. Jien tajthom it-tnejn għaddejt mit-tnejn ma missier idni bil-forsi mur it-Technical School. Niftakar ma tantx kont trid timmur, tax sħabi marru l-Lajsum kull kważ ukoll li timmur magħhom. Però missieri kien jemmen ħafna li d-dinja llum teknoloġija għalli titmur hemmhekk. Però imnalla għalli hekk għax dik l-iskola messejt ħafna affarijiet bħal technical drawing, bħal woodwork, metalwork apparti li kien ikollna l-lingwi l-istess u l-affarijiet l-oħrajn kollha. Dik il-ħabta kienet skola veru eċċezzjonali. Mbagħad wara għamilt żmien is-sixth form fejn studjajt l-Ingliż, il-Malti u l-Arti, u mbagħad mort il-kolleġġ tal-Għalliema għal teacher. Imma qabel hemmhekk qabel mort il-kulleġġ kont għamilt sena u nofs naħdem għat-television. Kien għandu kemm jiftaħ l-istazzjon televiżi f'Malti, dħalt bħala script writer fir-reklami, ma tantx huwa xogħol kreattiv wis, ma tantx kont tal-qalbi f'dak il-qasam, imma x-xogħol tat-television kien għall-qalbi ħafna. Għax imbagħad spiċċajt nidderiġi programmi ta' tfal u bqajt ankwar il-tlaqt minn hemm, dak iż-żmien għalkemm kien żmien qasir naħseb tani esperjenza kbira fil-ħajja tiegħi. Kemm kien twil il-kors tal-Qalbi? Sentejn, konna noqdu hemm dik il-ħabta, immorru d-dar fil-weekend, u l-kors apparti l-livell akademiku tiegħu kellu element soċjali kbir. Il-fatt li torqod hemm, li torganizza attività flimkien ħafna sotto kumitati li kellna. Tidra taħdem f'tim illi fit-tagħlim dan importanti immens. Kienu sentejn sbieħ ħafna u l-ħbib li għamilt hemmhekk għadhom ħbib eżist tiegħi s'issa. Meta bdejt tgħallem? Bdejt tgħallem fl-iskejjel sekondarji jew primarji? Jiena m'hemmx fiex titfixkel, iż-żejtun biss għallimt jien. L-ewwel sena primarja, għax aħna kif toħroġ mill-college, titmur bil-fors il-primarja. Però kienet dik is-sena illi fis-sena ta' wara bdew sekondarji obbligatorji għal Malta kollha. L-iskola fejn kont jien iż-żejtun minn primarja daret għall-sekondarja u jien bqajt hemmhekk. U bqajt ħajti koll hemmhekk u sirt qadim iktar mill-ġebel. X'suġġetti kont tgħallem? Arti l-iktar. Jien iktar għallimt il-Malti wkoll, imma l-iktar għallimt hija arti. U kont insib sodisfazzjon kbir nallem l-arti, għax ħafna tfal għandhom dil-idea li ma nafx impinġi l-arti mhix tajba. U jien kont nipprova nagħmel lezzjonijiet li anki minn ma jafx ipinġi se jieħu gost. U llum illi li rtirat issa mhux ħażin, il-gost tiegħu huwa niltaqa' ma' tfal. Li għajdu li jien ma kontx naf impinġi, imma fil-lesson tal-arti jekk kont veru nieħu gost. Dak għalija huwa sodisfazzjon kbir. Meta bdejt tikteb u li ma kien l-ewwel ktieb li ppubblikajt? Bdejt nesperimenta fil-kitba minn dukon żgħir, minn tifel. Kif konna qegħdin ngħidu nanna kif tarrakkunta l-istejjer nipprova niktibhom imbagħad dawk fil-klim. Fatt l-ewwel taqbila li għamilt li kont imsejħilha poeżija li kienet kollox minn barra poeżija. Kelli xi disa' snin. Niftakar kont fil-klassi standard 3 kont niftakar u l-allim li kont fil-klassi u għadu mim li bil-omor sissa. Kont fil-klassi u sakemm qed jgħidilna biex ikkorġinna l-homework fett li ktib dawn l-erba versi insomma. Mbagħad kum mortant in-nanna għax inhek qed toqgħod fejn l-iskola ra l-ewwel ngħaddi għandha kont u rajtomla u żidit li xi tnejn magħhom. Dik kienet l-ewwel waħda. U mbagħad kun ċettu maraton ktibthom meta kont fis-sajf bejn ir-raba' sena ta' skola sekondarja u l-ħames sena. Imma però l-ewwel li ppubblikajt bħala ktieb kien il-Pulena tad-deb fil-71. Dak l-ewwel ktieb tiegħi.
Inti ktibtu wkoll diversi kodba tal-poeżiji. Fil-fatt, wieħed mill-kodba tal-bidu kien Eden. Fejn deru l-ewwel poeżiji tiegħek? Naħseb l-ewwel li deru fi Children's Zone li kienet rivista ta' tfal. Naħseb hemmhekk l-ewwel li deru, però mbagħad m'għandhomx ma bdejt nippubblika wkoll. Xi poeżiji fil-paġ letterari tal-gazzetti kien hemm bil-Berqa, dik il-ħabta li kienet gazzetta kuljum bil-Malti u għatandi xi biċċiet xi mkien min jaf fejn qegħdin li kont nippubblika fihom. Mbagħad f'kull magazin li kien kun hawn. Jien għamilt 13 sena fl-Azzjoni Kattolika u kien joħorġu magazini sej il-ħuġġiġa kien jismu. U niftakar anke hemmhekk għandi wkoll xi poeżiji fihom. U dawn dal-pubblikazzjonijiet hekk tieħu gosbju u tkun għadek żgħir inti li tara xi ħaġa tiegħek ippubblikata f'magazin u forsi kultant xi ħaġa jlek qrajta u ħadd gosbija anke biex jinkoraġġik. Imma naħseb dawn jiswew ħafna. U għalhekk jien inkoraġġixxi tfal li ħobbu jiktbu biex eħe meta jasal żmien mhux bil-ewwel forsi jippubblikaw xi ħaġa għax dik tihom inkoraġġiment kbir. Inti ktibt ukoll xi xogħlijiet għall-palk. Hemm xi karattru li baqa' marbut ma' qalbek? Is-sur Mas naħseb l-iktar li kien għamel ħoss. Għax diġà bħala rumanz kien mexa mhux ħażin. U mbagħad wara 20 sena li ħareġ ir-rumanz dawwartu bħala dram. U dejjem ngħid li għamiltu dram forsi l-insistenza ta' direttur li d-dirija d-drammu, Carmelo Acolina, li kien uġitu l-idea għalli dak namluħu dram, għamlu dram, u jgħatlu 20 sen jgħu ktibtu fenna f'xi ktibt. Imma insomma baqa jinsisti u jinsisti u bil-mod il-mod bdejt nara li kien hemm potenzjal veru fih. U dak kien. Mbagħad kont għamilt ħanut tal-ħelu wara li kien ispirat minn novella tiegħi, ħafna mill-xogħol tal-park tiegħi bdew bħala narrattiva, rumanzi jew novella. Umbat dawartu mal-park, umbat kelli oħrajn tal-kbar ġifiri. Apparti li għall-iskola ta' Żejtun fekkot għallim ktib 20 pantomima tal-Miliet u ħafna musicals oħrajn li konna ntellawhom fjum il-premjazzjoni, daw għandi minnhom naqra mhux ħażin. Jiena naf li inti ħadsem f'diversi konkorsi letterarji. Kien hemm xi premju ta' ġieħ li nata lilek li huwa marbut ma' qalbek? Ara ħalli ngħidu hekk li tirbaħ premju tieħu gost. Aħna taddemmu l-laħam u li rbaħt premju tieħu gost. Il-premju nazzjonali tal-ktieb irbaħtu xi 11-il darba mhux dejjem l-ewwel ta' ġifieri. Imma b'kollox daqqa bħala l-illustratur u daqqa bħala tal-kbar u daqqa bħala tat-tfal xi 11-il darba b'ħod ieħor. Ġifieri tieħu gost bihom prema x'tajt fimni xi ħadd tirrikonoxxik forsi ġifieri. Ħadd gost ukoll meta minn għalija fl-2005 jina d-dati ma nafhomx ta' ninsihom. Kont irġifejt il-medalja l-qadi tar-Repubblika, qassimti għaj fil-qasam fil-lettero tra tat-tfal u kont ħadgos biha sinċerament ngħid mhux għalija nnifsi l-iktar għax għattara l-lettero tra tat-tfal ġiet rikonoxxuta. Taħseb li l-arti tista' tintiret minn ġenerazzjoni għal oħra anki jekk tieħu forom differenti? Jiena għamilt 4 snin nitgħallem l-akkordjon kont. Kont għalija li ħanaqbad dik il-linja, però mbagħad dak l-mużika mhix ħobb sal sinini. Kont inħobb indoq u tal-akkordjon u għadni nħobb inċekċek xi ħaġa ma' mużika ma naf xejn. Dak li m'għamilt ċina bil-mużika għamlu t-tifel tiegħi naturalment b'mod professjonali. It-tifla ma tiktibx, ma tpinġix imma tħobb il-qari. Ħafna għadha s'issa taqra ħafna wkoll. Jiġifieri naħseb wirtu dik in-naħa wkoll. Trevor Zara nirringrazzjak tal-qajdien istedina u nittama li tibqa' tikteb aktar kotba biex tħajjar aktar qarrija ġodda.